Naħseb illi l-problema dwar il-kultura Maltija, naħseb bħalissa għaddejja minn tranzizzjoni selvaġġa ta' sekularizmu, mhux ta' sekolarizzazzjoni, imma ta' sekularizmu, ġifieri s-sekularizmu huwa meqjus bħala ideoloġiku, allura sar kważi dommatiku. Allura jekk kien ħandaħħal is-sekularizmu, mela jien dak li jew kollox marbut anke m'affarijiet reliġjużi sakemm hemmx business warajhom, mela jiena narmihom. Għax inkella jien ħanniġħad jew ħanittradixxi din l-ideoloġija tas-sekularizmu. Ma dan li qed jagħmlu dan il-proċess kollu, ġifieri li qed toħloq antipatija r-reliġjon nisranija, huma l-istess Maltin jekk ħanqisu l-pajjiżna. Ma l-istess Maltin illi mhux qed jivvalorizzaw dawn il-valuri u dawn it-tradizzjonijiet tagħna. Dak li qed jgħidet ir-reliġjon nisranija, jiddispjaċini ngħid, hija l-idolatrija tal-flus. Da l-istess Papa Franġisku fil-Evangelium Gaudium isemmija din l-idolatrija tal-flus. Mhux biex isemmija, imma juri li hija l-erq li qed kisser diversi pajjiżi. U li hija wara s-sistema ekonomika li hu jsejħilha b'mod ħafna ċar li din is-sistema ekonomika qed toqtol. U qed toqtol il-bniedem. Ġifieri saret qisha il-kanser li qed jeqret l-umanità. Kemm l-ambjent, kemm is-soċjetà, kemm il-familja, kemm il-bniedem qed teqridna. Imma l-problema t-teddida għall-identità Maltija, kan jitkellmu fuq l-identità Maltija, huwa l-istess Malti li qed iħaddan l-idolatrija tal-flus. Per esempio, aħna ħafna drabi nsibu komdi dawk l-immigranti illi jaqduna. Jinna fanna bżonn ta' ħafna carers, allura l-Indjani u l-Filippini they are most welcome. Għandna bżonn ta' nies jaħdmu fil-bini, mala ċertu pajjiżi balkaniċi they are most welcome. Imbagħad ċertu pajjiżi oħra anka forsi minnaf anka forsi mħabba l-kulur tal-ġilda, anka minħabba l-reliġjon li jħadnu, allura jistgħu narawhom b'korroħ. Ġifieri sakemm jien għandek bżonn, għandi bżonnok allura it's okay. Jekk jien m'għandi bżonnok, allura inti intix welcome. Jew għandna ċertu pajjiżi oħra li aħna għandna ċertu simpatija magħhom li jidħlu f'pajjiżna joqgħalgħu ċertu problemi soċjali u jekk dak nittollerawhom. Imma jekk kien xi ħadd minn pajjiżi ieħor tal-Afrika jew tal-Maghreb, pereżempju l-Afrika ta' fuq hekk jekk ħolaqgħu dik il-problema ġeb sħiħ. Għax għandna dar ħafna preġudizzji razzjali. Ġifieri ma naġġudikawx l-istess. Jiena fi wieħed qed iġib investiment barrani, qed iġib joħloq il-flus u ġab il-flus pajjiżna ma kisser il-valuri nsara tagħna, dak no problem għax dak ġab il-flus, allura it's okay.